li konna l-ħbib fil-ħajja hija xi ħaġa essenzjali, xi ħaġa importanti, fundamentali, u hija xi ħaġa naturali. Ma nistgħux ngħaddu mingħajr il-ħbiberija, imma importanti iktar ma' min. If you surround yourself with good friends, I can assure you that one day you will rejoice with the blessed in heaven. Il-ħbib tiegħi jgħinuni insir persuna ħjar jew le. Jiena kif se nkun naf jekk il-ħbiberiji li għandi, jekk ix-xogħol li għażilt, jekk il-vokazzjoni li tħajjarni hijiex skont ir-rieda tal-Ħbieb. Il-mod kif tinduna li qiegħed f'postok hija il-paċi tal-qalb. U s-sabiħ tal-vokazzjoni tkun xi tkun hija li inti ssib mezz kif tagħti ħajtek. Li tagħti ħajtek huwa dak li jagħmlek tassew inti. Importanti li jkollna ħbib tajbin u jgħim nitalmu u jkollna ħabib lil Ġesu.